Fl-istorja tal-avjazzjoni ċivili, l-ewwel titjiriet bejn Malta u l-Amerika ta' fuq saru fl-1950 laħqu l-Gżejjer Bermuda fit-tramuntana tal-Oċean Atlantiku. Fil-fatt ma tantx huwa magħrufa li fin-1940 bejn 47 u 51 kien hemm kumpanija jisimha Air Malta wkoll. Kienet kumpanija Ingliża u Maltija u kienet topera fil-Mediterran. Fil-1950 Crow Aeroplan DC-4 u kellhom il-permess mill-Bermuda Board of Civil Aviation biex jagħmlu sa 12 flight fix-xahar charter lejn il-Bermuda minn Malta. Il-Kaptan Robin Zammit spjega li b'kollox saru 4 titjiriet fis-sajf tal-1950 bejn Malta u Bermuda u minn hemmhekk il-passiġġieri jużaw titjiriet ta' kumpanija Amerikana biex komplew bil-vjaġġ tagħhom għal New York, Detroit jew Chicago. Bejn is-snin 60 u 90 tas-seklu l-ieħor saru diversi titjiriet bejn l-Istati Uniti u Malta, ma kinux daqstant frekwenti, limitati għal madwar 2 jew 4 fis-sajf. Dawn kienu jsiru bl-inizjattiva ta' emigranti Maltin fl-Amerika li biex jiġu għal btajjel tas-sajf kienu jingħaqdu u bejniethom jikru ajruplan ta' xi linja tal-ajru Amerikana. L-ewwel titjiriet diretti biskeda bejn Malta u New York saru fis-snin bejn l-1995 u l-1997. Fin-1995 l-Air Malta għamlet agreement ma' kumpanija nazzjonali Bulgara, il-Balkan Airlines, illi huma qegħdin iktar relevant minna, kienu qed iwaffqu l-flight tagħhom Malta mill-Bulgarija jifqu Malta u mbagħad minn Malta dirett lejn l-Amerika. Il-Kaptan Zammit spjega li l-Air Malta kienet daħlet fi sħubija mal-Balkan Airlines permezz tal-hekk imsejjaħ codeshare illi bih kienet tixtri ammont ta' postijiet fuq kull titjira u tbieħhom hi. Is-servizz kien jopera darba fil-ġimgħa u kien hemm żmien li mess anke iż-żewġ titjiriet fil-ġimgħa. Fis-sena 2000 imbagħad il-Linja Nazzjonali tal-Ajru ħadet inizjattiva għal rasa li kienet limitata għal 22 titjira b'waqfa għal fuel fl-Irlanda. Krit ajruplan i u ħadet ir-riskju kollha i u bdiet flights mhux diretti darba ma kienu peress li Crow Aeroplan Boeing 757 li m'għandux ir-range kellu jieqaf ġewwa Shannon biex jieħu l-fuel, però rranġaw u għamlu li jgħidulhom Fifth Freedom, jiġifieri setgħu jabbu passiġġier mill-Irlanda u jieħduhom l-Amerika u viċi versa u anke freight. Fis-sajf ta' 5 snin ilu, linja ta' cruises daħlet f'arranġament ma' Lufthansa għal ftit titjiriet diretti bejn Newark fl-Istati Uniti u Malta biex twassal Amerikani li kienu jibdew jispiċċaw cruise f'Malta. Matul iż-żmien saru diversi kuntatti u sforzi mill-awtoritajiet Maltin biex jibdew titjiriet diretti biskeda bejn Malta u l-Istati Uniti. Il-Kaptan Robin Zammit spjega li d-deċiżjoni ta' Delta Airlines kienet immotivata wkoll minn kompetizzjoni interna li organizzat is-sena li għaddiet għall-impjegati u għall-passiġġieri li jivvjaġġaw magħha ta' spiss. U tawhom 3 destinazzjonijiet biex jażlu wieħed fejn jippreferu li l-kumpanija topera das-sajf. Il-destinazzjoni kienu Ibiza, Sardenja u Malta u Sardenja rebħet il-kompetizzjoni, però is-staff tad-Delta votaw għal Malta. Allura d-Delta ddeċidew joperaw daw iż-żewġ rotot das-sajf. L-impenn fi żgur ta' Delta Airlines huwa għal 3 titjiriet fil-ġimgħa sa Ottubru li ġej bejn Malta u l-Ajruport John F. Kennedy ta' New York.